Skont analiżi li saret mis-sit thejournal.mt juri kif il-poplu Malti jinsab iżjed konfidenti li s-sitwazzjoni se titjieb issa waqt pandemija globali milli kienu l-Maltin fi żmien tal-kriżi finanzjarja tal-2008. Bl-artiklu bl-isem ta' A Tale of Two Surveys Across Two Crises jiġi nnutat kif stħarriġ tal-Eurobarometru fi frar ta' din is-sena juri kif il-Maltin huma l-iżjed fiduċjużi mill-membri stati tal-Unjoni Ewropea li l-ekonomija se tkun aħjar is-sena d-dieħla. Intqal ukoll kif dan l-Eurobarometru f'nofs pandemija kważi nofs il-Maltin qalu li l-pajjiż miexi fid-direzzjoni tajba. Meta mqabbel mal-kriżi ekonomika tal-2009 fi studju tal-Eurobarometru ta' dak iż-żmien kienu biss terz tal-Maltin li jemmnu li pajjiżna kien ser fid-direzzjoni tajba. Filwaqt li l-fiduċja fil-gvern fiż-żewġ kriżijiet kienet ukoll tikkuntrasta. Dan hekk kif fl-2009 36% kellhom fiduċja fil-gvern, filwaqt li fl-Eurobarometru ta' din is-sena kważi nofs ta' dawk li wieġbu għandhom fiduċja fil-gvern waqt pandemija. Fi stħarriġ ieħor li sar f'nofs April mill-Kummissjoni Ewropea bejn negozji u l-konsumaturi wera kif l-ottimiżmu tal-Maltin kien fl-ogħla livell li qatt ġie reġistrat. F'April in-negozji u x-xerrejja Maltin kienu iżjed konfidenti fost l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Osservaturi ekonomiċi li tkellmu mas-sit thejournal.mt qalu kif il-gvern preżenti u l-gvern ta' Lorenz Gonzi fi żmien ta' kriżi aġixxew b'mod differenti. Dan hekk kif fl-2008 pajjiżna kellu deficit u dejn kbir u daħlu miżuri ta' awsterità filwaqt li fi żmien gvern Laburista ġie rreġistrat surplus wara l-ieħor li wassal li waqt pandemija il-gvern iwieżen lill-familji u n-negozji.